L-istrina, maratona ta' 12 sija li tirrikjedi ħafna preparazzjoni minn qabel u għajnuna ta' nies minn setturi differenti. Apparti dawk li jidru fuq il-kamra, sem numru ħafna kbar ta' nies li jaħdmu b'mod volontarju minn wara l-kwinti. Koordinazzjoni sħiħa bejn l-organizzaturi, nies li jidħossib il-loġistika, oħrajn li joffru sigurtà fuq il-post u dawk li jannimaw. Kruż tal-istazzjonijiet televiżivi, nies li jarmaw il-post, dawk li jipprovdu l-ikel u x-xorb u ħafna oħrajn huma parti mill-istrina. Ma l-2000 volontira kienu wara l-attività tal-istrina u attivitajiet oħra li ttellgħu din is-sena briss il-Malta Community Chess Fund. Tkellimna ma' uħud minnhom. Kemm intom tippreparaw għalija din? U nibdew minn dawk tispiċċa din, nerġgħu nibdew, nippjanaw, nibdew naħsbu fejn nistgħu nagħmlu post ġdid, l-aħħar darba kienet il-Lufthansa, darba bdejna nippjanaw hawnhekk, nagħmlu ħafna brainstorming sessions fuq idejat u hekk. Aw ħafna volontira, ħdimna minn qabel. Ħsibna min ħajjuħu responsabilità ta' xiex, kulħadd taw nies imqas minn fuq xogħolhom partikolari u aħna nduru minn post ieħor biex naraw fejn hemm bżonn ta' assistenza nagħtu l-assistenza. Prattikament il-kontribut kien qabel milli issa, armajna l-istejġ, ħadna ħsib diversi xogħlijiet, issa x-xogħol komplikata, wara li spiċċa kollox nerġa' nibdew inżarmu bil-kwietu. Hemm l-esperjenza wkoll li nagħmluha ħafna żmien dis-sena l-ewwel sena hawnhekk. Allora loġistika hi daqsxej. Nkunu li noqgħdu attenti li speċi ta' fiha x-xogħol inna nintaqgħu dal-aħħar naħseb xarej. Il-volontira li qed jgħinu fl-istrina jgħidu li jħossuhom aħjar meta jgħinu lill-ħaddieħor. Hu pjaċir lejk nagħmel xi ħaġa biex ngħinu tħossok aħjar meta tgħin lil xi ħadd. Il-preparazzjoni ddum ħafna, jien nista' naħseb ngħid is-sena kollha. Jiena mhux wieħed mill-ewlenin volontira, però però dejjem trid preparazzjoni koordinazzjoni, speċjalment anki fejn tidħol safety u hekk ġifieri dan mhux li qed taraw fih ħafna preparazzjoni u dedikazzjoni. Il-volontira qed jagħmlu l-parti tagħhom. Imiss issa lill-poplu Malti Mawċi li kif jagħmel ta' kull sena jkompli jikkontribwixxi bid-donazzjonijiet f'din il-festa ta' solidarjetà briss il-Malta li jiġu bżonn l-għajnuna tal-Malta Community Chess Fund.